Il-binja waqgħet għax l-infurzar fejn tidħol kostruzzjoni u katastrofiku għall-aħħar u fid-dawl ta' dan kollu għandna Prim Ministru li lażar is-sit u isqanqas l-isten kelma dwar dan l-inċident li seta' kien fatali. Dan hu dak li ntqal fl-editorjal tas-sit Love in Malta b'reazzjoni għall binja li ġimgħa ilu iġġarfet f'paċe fil-biswit sit ta' kostruzzjoni. L-editur sostna li dak li seħħ l-erba' ta' ġimgħa ilu seta' kien fatali u katastrofiku u skontu dan ġie evitat minħabba fortuna f'waqta. L-editorjal spjega li l-perit ħaxolu bis-serjetà u għamel ir-rapporti meħtieġa, però xorta waħda wara l-ewwel rapport l-awtoritajiet ma ħadux azzjoni immedjata. Fil-fatt kien wara tieni rapport li l-awtoritajiet ħadu l-passi. Intantu spjega li għalkemm il-BCA ħarġet notifika l wafqin mix-xogħol fis-sit ta' kostruzzjoni biswit il-binja li ġarfet, xorta waħda kien hemm periklu mhux innotat fuq il-binja. L-editorjal kompla jgħid li s-sistema qed tfalli fuq kull livell u l-gvern baqa' ma tallem xejn fejn jidħlu traċedji bħal dawn. Anki jekk fil-passat għamel ta' birruħu li l-affarijiet ser jinbidlu, fakkar li bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti, hekk kif pajjiżna reġa' binja oħra tiġarraf. L-editur ikkundanna wkoll il-Prim Ministru Robert Abela tal-li lanqas biss nisser kelma rigward dan l-inċident. Bl-editorjal jisħaq li Robert Abela qed jipprova jnessi din l-istorja minħabba li ma kienx hemm fatalitajiet, però dan il-fatt innifsu għandu jinkwieta lil poplu Malti wawċi li għandna Prim Ministru li iktar moħħu kif ser inessi milli kif ser ibiddel l-affarijiet. Intant huwa għallaq bil-insista li l-gvern ta' Abela għandu jieħu din il-kriżi bis-serjetà għaliex kif spjega fl-istess editorjal qegħdin nilagħbu bħajjet in-nies b'riski li aktar ġenituri, familji u ħbieb jitilfu l-leżiż tagħhom kif sfortunatament ġara fil-passat. Dan fost appell li għalkemm ġiet tajba u ħadd ma miet hemm bżonn azzjoni konkreta mill-gvern u mhux paroli biss.